Kien bħallum fl-1991 meta Net FM dak iż-żmien Radio 101 beda jxandar. Kien ftit wara d-9 ta' filgħaxija li nstemet l-ewwel jingle tal-istazzjon tar-radju l-ġdid u xandar l-ewwel programm ippreżentat minn Charles Saliba, John Bundy u Jackie Bartolo mill-istudios f'San Ġwan. Fl-ewwel ta' frar 1998 l-istudios ta' Radio 101 ġew amalgamati mal-istruttura ta' Media Link Communications u minn San Ġwan l-istazzjon iċċaqlaq lejn tal-Pjetà. Dan il-pass en b'qabża oħra fil-kwalità tal-apparat u s-servizz offrut. Fl-14 ta' Diċembru 1999 l-isem l-istazzjon inkiteb ukoll fil-Guinness World Book of Records b'xandira ta' 50 siegħa maratona non-stop. Kapitlu ġdid fl-istorja ta' dan l-istazzjon inkiteb fit-2 ta' Lulju 2018 hekk kif Radio 101 biddel ismu għal Net FM bħala parti minn eżerċizzju ta' konsolidazzjoni tal-brand fuq il-mezzi kollha tax-xandir ta' Media Link Communications. Palma ġara f'ħafna snin l-anniversarju ta' din is-sena ħabat mal-bidu ta' skeda ġdida għal Net FM bi programmi varjati ta' divertiment kemm ġodda kif ukoll stabiliti. Fosthom il-breakfast show ġdid ta' Net FM Net Rush Hour bi preżentazzjoni ta' Sergio Carbonaro u Mirej Bonello. Sergio Carbonaro ilu jxandar ma' Net FM sa mill-bidu net u ma' Net News tkellem dwar x'qed ikun qed joffri dan il-breakfast show ġdid. Program mużika, informazzjoni, mirej ġibli ħafna stejjer, ma nafx minn fejn iġibhom, però l-importanti konna li kull filgħodu nqajmu l-semmija ta' Net FM grinta b'ħafna mużika sabiħa u nippruvaw nvarjaw kemm jista' jkun il-programm. Filwaqt li Mirej Bonello, ippreżentatriċi stabilita ta' diversi programmi fuq it-televiżjoni, Net Rush Hour fisser id-debut tagħha bħala preżentatriċi fuq ir-radju. Hija l-ewwel darba min fil-passaġġi li kont ma' Tony Omar u nimmaktar nimla daqsxejn il-vojt sakemm xatt minnhom joħodha ftit off imma le din hija ħankun suppost ngħin id-DJ ħanajtek. Issa naraw kif se mmorru. Fuq Net FM jirritornaw programmi oħrajn fosthom Eileen Montezin bi programm Club 101 filwaqt li Marbek Spiteri twassal programm Branch b'diversi mistiedna u suġġetti informattivi. Il-qarib il-Malti mill-ktieb Rajt Malta tinbidel se jxandar fin-nofsija. Martin Sapiano jżomm l-appuntament ma' semmija mis-sija sal-2:30 filwaqt li eżattament waraħ jirritorna Charles Saliba bil-programm Hitsterja. Hemm ukoll programmi ta' diskussjoni bħal feedback li jixxandar mill-4 sa' 6 filwaqt li l-programm ngħiduha kif inhi ippreżentat minn Indrija Tart qed jixxandar wara l-bulettin tas-6.